Delegazzjoni Laburista żaret il-Port Ħieles bħala parti minn sensiela ta' żjarat li qed isiru brabta mal-Viżjoni Malta 2050. Matul iż-żjara d-delegazzjoni mmexxija mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Eliksa Ġussaliba ingħata rendikont tal-ħidma u l-investimenti li qed isiru. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Freeport Corporation David Magro spjega li proġett ewlieni li qed isir bħalissa b'investiment multimiljonarju huwa tar-riklamazzjoni tal-art biex jiġi estis it-tieni terminal b'reklamazzjoni ta' madwar 30,000 metru kwadru ta' art biex jiżdied l-ispazju u jippermetti li jidħlu vapuri kbar. Fl-istess waqt li se jiżdied l-ispazju għal ħażna tal-containers. Dan l-investiment mistenni joħloq madwar 165 impjieg ġdid. Magro qal li dan il-proġett huwa konformi mal-miri tal-Viżjoni Malta 2050 e kif jitratta l-użu intelligenti tal-art u l-baħar. Dan il-proġett ħajsaħħaħ ħafna il-konnettività bejn Malta u pajjiżi barra u ħajsaħħaħ ukoll il-mod ta' trasport għax il-proġett ħajkun minnu nnifsu mhux dedikat biss bħala terminal imma l-affarijiet relatati ma' depositi ta' liquid dry bulk u affarijiet oħra fejn jistgħu wkoll ikunu ta' benefiċċju għal dak li għandu x'jaqsam trasport madwar Gżejjer Maltin. Dan il-proġett qed isir b'mod konġunt mal-kumpanija Malta Freeport Terminals. Bil-Kap Eżekuttiv Alex Bontebello spjega kif il-Port Ħieles jeħtieġ ikompli jsaħħaħ l-operat tiegħu. Ġussaliba faħħar ix-xogħol li qed isir fil-Port Ħieles li qed jiġġenera ġid sostanzjali fl-ekonomija Maltija. Għal minkejja investimenti bla preċedent mill-Malta Freeport Corporation fl-aħħar snin bħat ħammil tal-port ta' Marsa Xlok, shore to ship, parkeġġ bla ħlasa residenti ta' Birzebbuġa u l-proġett ta' reklamazzjoni tal-art hemm tmexxija qlija li waslet għal riżultati konkreti. Tant li fit 13-il sena ġew iġġenerati mal-125 miljun euro fil-fond konsolidat. Differenza hija ċara meta wieħed iħares lejn in-numri illi ġew iġġenerati fil-fond ikkonsolidat tal-Malta Freeport Corporation qabel l-2013 u dak illi ġie ġenerat matul dawn l-aħħar 13-il sena barra l-investimenti li saru. U għalhekk naħseb illum huwa propizju li nagħtu ftit numri. Qabel l-2013 hawnhekk f'25 sena sħaħ taħt amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, il-Malta Freeport Corporation irnexxiela tiġġenera 30 miljun fil-fond konsolidat.